F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura magħna, grazzi tal-qegħdin issegwu niskata mistieden regolari fil-programm tagħna li kien magħna anke tul din l-iskeda kollha huwa Kane Said, Manager Komunikazzjoni li ġej mill-Fondazzjoni Lob Responsabbli. U Kane għamel referenza anki matul dawn il-ġimgħat li kien magħna illi għaddejja kampanja. Ġiet introdotta kampanja illi ġib l-isem ta' Take Action Awareness Campaign u kemm importanti anki illi l-arfin jinfirex aħna waqt il-programm tagħna dejjem nippruvaw inwasslu informazzjoni telespettaturi tagħna kemm importanti anki il-lob responsabbli. Imma il-fondazzjoni ħasset li għandkom timirħu iżjed. Kif inti Kejn? Insab tajjeb, insallimlek Angela u nsallim lit-telespettaturi kollha. Illum ħan nitkellmu ftit dwar il-kampanja. Iva, il-kampanja ta' għarfien Take Action kif qed tajjeb ħafna inti Angela se nkunu qegħdin nimirħu fuq farxa wiesa tal-medja fejn se nkunu qegħdin ninformaw lill-pubbliku hemm barra b'aktar saħħa rigward il-servizzi tagħna ta' support tal-fondazzjoni u kif ukoll noħolqu awareness rigward x'jiġifieri li inti tkun responsabbli fl-attività tal-lob tal-azzard. Din hija kampanja wiesa, kampanja impenjattiva ħafna għall-fondazzjoni fejn kemm jista' jkun se nkunu qegħdin nilħqu n-nies hemm barra u nurhom x'jiġifieri Fondazzjoni Lob Responsabbli. Nispjegaw nduru bieb Angela. Din hija kampanja varjata ħafna. Għandna kampanja fuq billboards, għandna. Ok, antiċipajtna x'kont se nistaqsik fiex jikkonsisti proprju anke dan il-proġett. Yes. Għandna reklami ġodda fuq it-televiżjoni u fuq ir-radju, għandna reklami diġitali online, għandna reklamar li ħajjiġi mqassam door to door bħal posters fil-kumpanija tal-gaming. Iva, ekku, ħalli kemm jista' jkun nilħqu nies kemm jista' jkun inkunu fuq l-għadba speċjalment ta' dawk in-nies li sfortunatament il-lob tal-azzard inigżilhom kemm xejn il-kuxjenza. Joħolqilhom problematiċi. Nistaqsi, x'ġalkom anki toħorġu daqshekk b'saħħitkom anki f'dawn il-ġranet li ġejjin biex tippruvaw tilħqu kemm jista' jkun kull ċittadin Malti u Awċi. Iva, din il-kampanja medjatika ta' għarfien hija parti minn proġett Take Action, nieħdu azzjoni kontra il-lob tal-azzard f'Malta. Dan il-proġett kien jinvolvi f'riċerka, Angela, li din ir-riċerka li koprejna l-perjodu 2018-19 u anke 20, ħriġna diversi spunti. Spunti li użajnihom għal din il-kampanja ta' għarfien, skużani. X'ħareġ minn din ir-riċerka, pereżempju, il-żgħażagħ tagħna huma l-aktar grupp predominanti li jilagħbu logħob b'xejn, gaming, għal inqas minn siegħa fil-ġurnata. Ħareġ ukoll li bejn l-etajiet ta' 19 u 24 sena f'dik l-age bracket iż-żgħażagħ tagħna jilagħbu lob tal-azzard bi flus. Ikunu għadhom daqshekk żgħar? Ekku. Minn fejn ħarġet l-informazzjoni? Din għamilna riċerka, Angela, parti mill-proġett, mexxija s-sur Vince Marmara, li tkopri dak il-perjodu 2018-19 u 20. Naħseb l-aktar riċerka riċenti li għandna f'pajjiżna viżavi l-lob tal-azzard u anke l-lob xejn. Meta qed issemmi dak il-persentaġġ u dik l-età taż-żgħażagħ li diġà qed jirrikorru għall-lob bi flus, għalija hija xokkanti. Allura meta inti tara li hemm predominanza tal-lob tal-azzard bejn 19 u 24 sena,
perjodu ieħor inqas minn 10 euro fix-xahar kienu qed jonfqu, imma xorta flus Anġela. U jista' jagħti il-każ li kif dejjem ngħid jekk jinqabeż il-kontroll fuq il-flus, tista' tidħol f'saram, tista' tiġi darek mal-ħajt fil-vizzju. Iva, ħadna dawn l-ispunti mir-riċerka u allura jedna mela la iż-żgħażagħ tagħna għandhom din il-predominanza. Għaliex ma nittekiljawx aktar liż-żgħażagħ tagħna bħala awareness. Jiġifieri noħorġu aktar reklamar fuq it-televiżjoni, aktar reklamar diġitali online fejn lajn żagħżugħa aktar tmur fuqha. Iva, barra mir-riċerka il-proġett ukoll ħadem fuq stħarriġ, riċerka, stħarriġ u taħriġ. Jiġifieri aħna ħarriġna wkoll parti mill-proġett persuni li jagħmlu kuntatt on a daily basis ma' persuni li ibatu mill-vizzju tal-lob tal-azzard. Hemmhekk provdejnielhom taħriġ professjonali li minħabba l-Covid kellna naqilbuhom mbagħad online fejn missejna ma' diversi professjonisti. Jiġifieri aħna qed ngħidu li se tiġi introdotta kampanja nazzjonali, però din il-kampanja il-ħidma tagħha ilha li bdiet illa għaliex qed issemmi fażijiet differenti. Ekku. Din il-kampanja ta' għarfien hija t-tielet fażi. Imbagħad wara l-kampanja ta' għarfien iridu noħorġu bi stħarriġ ieħor, stħarriġ nazzjonali biex nikkalkulaw l-impatt li ħalliet il-kampanja ta' għarfien. Morna tajjeb, ma morniex tajjeb, fejn nistgħu nirranġaw. Da kollu biex, number one, nerġa' ngħid, ninformaw lin-nies hemm barra vis-à-vis ir-responsabilità, l-importanza tar-responsabilità fil-lob tal-azzard. Imma wkoll nħeġġu lil dik il-persuna li qed tbagħti minn problematiċi biex tfittex is-sapport tal-fondazzjoni. Tfittex il-1777. Fil-fatt il-numru qed jidher fuq l-iskrin tat-televiżjoni, hemmhekk anki jekk persuna jkollha ċertu mistoqsijiet li tistaqsi illa għaliex il-vittma mhuwiex il-persuna illi jirrikorri għall-lob tal-azzard biss, imma huma anki n-nies tal-madwar illa għaliex hemm ħafna riperkussjonijiet illi jolqtu mhux biss lill-persuna imma anki it's a ripple effect. Ekku, barra mill-1777 insaħħu wkoll f'din il-kampanja ta' għarfien l-għażla tal-online chatline ukoll via www.rgf.org.mt. Hemmhekk jiġifieri titkellmu dirett intom anki mal-persuni li jirrikorru għandkom? Iva, issib każi fejn persuna saħansitfa tistħi issemma leħna naċċerta li t-telefonati u l-appuntamenti għall-esklużjoni, eccetera, jisseħħu f'konfidenzjalità assoluta, imma min jistħi semma leħnu jista' juża s-servizz tal-online chatline. Mela, inti semmejt xi ħaġa, sorry nwaqfek kull darba kejn, imma meta naqbad xi ħaġa interessanti naħseb importanti li nerġgħu nispjegawha. Tkellimna dwar l-esklusjoni, però għall benefiċċju tat-telespettaturi tagħna xi tfisser meta xi ħadd jitlob li jiġi eskluż minn xi ħaġa. Iva, sempliċi, jekk l-attività tal-lob tal-azzard tkun laħqet problematiċi kbar fil-persuna, li l-persuna isir avvizzjat patoloġiku ngħidulu, normalment iċemplu fuq il-linja ta' għajnuna nazzjonali 1777 u hemmhekk nagħmlu appuntament mal-persuna l-esklużjoni fejn persuna jista' jeskludi lilu nnifsu għal perjodu ta' 6 xhur, sena jew perjodu indefinit jekk jipprovdi ċertifikat mediku, sempliċi kif jiġi biex jidħol f'każino swali tat-tombla ħwienet tal-lob liċenzjati mal-Awtorità Maltija tal-lob ma jkunx jista' jidħol kif jipprovdi l-ID card tixel bozza ħamra fuq l-iskrin tal-utent u ma jkunx jista' jidħol. Meta qed tgħid illa li x'għadek kemm semmejt illi naturalment l-esklużjoni u jmur meta persuna tkun eskluża xorta tipprova tara x'tagħmel biex titgħallem. Iva jkun hemm każijiet. Iva jkun hemm każijiet fejn persuna jeskludi lilu nnifsu għal 6 xhur lanqas biss tgħaddi ġimgħa fejn jerġa' jmur jipprova jilgħab.
Aħna sibna li din il-proċedura isservi ta' ġid fil-proċess ta' rkupru. Permezz ta' dil-kampanja se nkunu qegħdin hemmhekk, Angela, ħankunu qegħdin inqasmu wkoll fuljetti l-iskejjel primarji, sekondarji, ħanamlu door-to-door distribution ukoll fid-djar Maltin u Għawċin, fejn se nkunu qegħdin dejjem nagħtu aktar informazzjoni fuq il-fondazzjoni. Nerġa' nsemmihom billboards, reklami fuq gazzetti, se nkunu qegħdin nagħmlu ħilitna kollha, Angela, biex il-persuni hemm barra ikunu jafu dejjem aktar fuq l-għanijiet tal-Fondazzjoni Lob Responsabbli. X'inhu l-irwol tal-Fondazzjoni fis-soċjetà u għaliex hemm bżonn fondazzjoni bħal tagħna viżavi proċessi ta' rkupru soċjali, hemm bżonn dawk in-nies li jisimgħu il-karba għas-sapport u l-karba għall-għajnuna. Wasalna kważi biex nikkonkludu. Inti Kejn, x'inhu l-parir li tagħti lit-telespettaturi tagħna speċjalment il dawk li qed jarawna u forsi bħalissa għaddejjin minn sitwazzjoni tal-lob daqsxejn irresponsabbli. Ikunu jixtiequ li ma jilagħbux, imma mhux faċli għalihom għax inti taf ġifieri u tiltaqa' ma' ħafna minnhom dawn il-persuni jagħmlu l-almu tagħhom koll illum hemm l-għajnuna. X'parir tiegħhom? Ekku, l-aktar pass dejjem nirrepetih importanti huwa li l-persuna tinduna li hija għandha bżonn l-għajnuna u li hija għandha problema. Dawk huma l-ewwel żewġ passi kruċjali u importanti u mhux faċli biex persuna jirrealizza. Kif il-persuna jirrealizza jikkomunika ma ta' madwaru importantissimu u jfittex is-sapport. Jiġifieri għamlu kuraġġ, għamlu il-gazz magħkom infuskom ħalli taqilbu l-folja ta' ħajjitkom għal pożittiv. ċemplu fuq il-linja ta' għajnuna sapport nazzjonali tagħna 1777 jew inkella nerġa' nirrepetih www.rgf.org.mt u użaw il-servizz tas-sit elettroniku tagħna tal-online chatline. Għamlu kuraġġ aħna qegħdin hemm biex nissapportjawkom. Unfakar telespettaturi tagħna maħniex se nieqfu hawnhekk bl-informazzjoni anki ta' din il-fondazzjoni għal fatt li kif kien qed jgħidilna Kejn il-kampanja se tkompli anki fix-xhur tas-sajf addirittura se tasal f'kull dar kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Grazzi. Grazzi ħafna. Aħna minnaħa tagħna ħanoħorġu barra mill-istudju biex niltaqgħu ma'